Nilqakom għall-qudiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Illum, 23 ta' Novembru, il-Knisja qed tfakkar lill-Papa San Clement l-ewwel. L-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fit-23 ta' Novembru ta' kull sena nfakru kif smajtu lil San Clement. Kien ir-raba' Isqof ta' Ruma. Qed ngħidu li kien Papa għal 9 snin lejn l-aħħar tal-ewwel seklu. Fis-snin 90 u miet fis-sena 101. U peress li huwa qrib ħafna tal-Apostli, allura kien jiftakar il-predikazzjoni ta' Pietru u Pawlu x'aktarx kien jgħinhom meta kien żagħżugħ. Fakkar ħafna il-martirju tagħhom, il-martri anke tal-ewwel persekuzzjoni dik ta' Neruni fis-sena x'aktarx 60 wara Kristu. U huwa xhud kbir tal-qawwa tal-Knisja ta' Ruma. Kiteb ittra sabiħa ħafna lill-komunità ta' Korintu fil-Greċja. U hawnhekk jurina li l-Isqof ta' Ruma diġà fl-ewwel seklu kellu din l-awtorità li f'isem l-Apostli Pietru u Pawlu ikompli jgħin il-knejjes jgħixu fil-paċi fil-Knisja ta' Korintu. Kien hemm l-inkwiet bħalma jiġri f'kull familja. U l-Isqof ta' Ruma, il-Papa Clement, kiteb lil din il-komunità ifakkarhom x'għamel magħhom Pawlu li kiteb ittra u anke tieni ittra li għadhom magħna ma' parti mill-Iskrittura, l-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin u t-tieni waħda, u ħajjarhom jgħixu fil-paċi. Ma fihom ukoll jitkellem dwar l-Isqof, id-dmirijiet tiegħu, jitkellem dwar l-insara li jridu jkunu bħal ħmira fis-soċjetà. Hemm tradizzjoni qawwija li tgħid li kien eżiljat fi żmien l-Imperatur Nerva u miet il-Krimea billi rabtulu Mahon u Ankra u għadbuh il-baħar, allura fega u għereq b'din l-ankra marbuta miegħu. Tantu hekk li fis-Sala Clementina msemmi għaliha ġewwa l-Vatikan hemm diversi affreski li jfakru anke l-martirju ta' San Clement. Jew nitolbu l-interċessjoni tiegħu għal dusija tiegħu il-Papa suċċessur ta' Pietru bħalma kien Clement, u nitolbu wkoll għalina biex aħna kull fejn inkunu dawk li inħadmu il-paċi u nxerdu l-paċi madwarna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox li fil-qaddisin tiegħek turina kemm inti tal-aġeb, ferraħna llum bit-tifkira ta' San Clement, saċerdot ta' ibnek u martri, li b'qawwa kbira ta' naxida tal-fidi tiegħu fil-misteri mqadsa li kien jiċċelebra u bl-eżempji ta' ħajtu waqt dak li kien ixandar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari miktib tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien, Daniel qal lil Nabucodonosor, Sultan, int kellek din id-dera. Kien hemm statwa kbira tas-sew u tleq tal-aġeb. Kienet wieqfa quddiemek u d-dera tagħha kienet tal-biża'. Ras din l-istatwa kienet tad-deb, sidira u diraja tal-fidda,
zaqqa u kuxtejja tal-bronż, riġlejha tal-ħadid u saqajja biċċa tal-ħadid u biċċa tat-tafal. Inti u tħares inqetet ġebla bla ma messa ħadd, laqtet l-istatwa f'saqajja tal-ħadid u t-tafal u għamlithom l-afrak. Imbagħad tfarku f'daqqa waħda l-ħadid, it-tafal, il-bronż, il-fidda u d-deheb u saru qishom il-karfa li tittajjar minn fuq il-qiegħa fis-sajf. U r-riħ ġarrhom miegħu u ebda ħiel tagħhom ma baqa'. U l-ġebel li laqtet l-istatwa saret muntanja kbira li mliet l-art kollha. Din hija l-ħolma. Issa ħanejdu wkoll it-tifsira tagħha quddiem is-Sultan. Int, Sultan ta' Slaten, li lilek Alla tas-sema tak is-saltna, is-seta, il-qawwa u l-glorja, u li ħallilek f'idejk lil ulied il-bnedmin, il-bejjem tar-raba u l-asafar tal-ajru kull fejn jinsabu, u qiegħdek taħkem fuqhom kollha. Inti huwa r-ras tad-deheb. Warajk qatt saltna oħra, inqas minnek, imbagħad saltna oħra, it-tielet waħda, tal-bronż li tkun taħkem fuq l-art kollha. Ikun hemm ukoll ir-raba saltna qawwija daqs il-ħadid, u la darba l-ħadid ifarrak u jisħaq kollox, hekk din is-saltna tkisser u tfarrak lill-oħrajn kollha. U billi s-saqajn u s-swaba rajthom biċċa tafal tal-fuħħari u biċċa tal-ħadid, is-saltna tkun maqsuma u jkollha fiha mill-qawwa tal-ħadid la darba mat-tafal kien hemm imħallat il-ħadid. U kif is-swaba tas-saqajn kienu biċċa tal-ħadid u biċċa tat-tafal, hekk is-saltna tkun biċċa qawwija u biċċa dgħajfa. U bħalma int rajt il-ħadid imħallat mat-tafal, hekk huma jitħalltu bejniethom biż-żwiġijiet, imma ma jingħaqdux waħda mal-oħra, l-istess kif il-ħadid ma jingħaqadx mat-tafal. Imbagħad, fi żmien dawn is-slaten, Alla tas-sema jqajjem saltna li ma tinqered qatt u li l-ħakma tagħha ma tgħaddix għal poplu ieħor. Hija tfarrak u ttemm is-saltniet l-oħra kollha waqt li tibqa' wieqfa għal dejjem. Kien għalhekk li inti rajt mill-muntanja tinqata' ġebla bla ma messa ħadd u farket il-ħadid, il-bronż, lit-tafal, il-fidda u d-deheb. Il-kbir Alla għarraf lis-Sultan b'dak li qed jiġri l quddiem. Il-ħolma hija minnha u t-tifsira tagħha ta' min jemminha. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku emejjel kollha tal-mulej, il-mulej. Faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku anġli tal-mulej, il-mulej. Faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku smewwiet il-mulej. Faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku l-mijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej. Faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku setat kollha il-mulej. Faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Ibqa' fidil sal-mewt, jgħid il-mulej, u jien nagħtik il-kuruna tal-ħajja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien kien hemm xi wħud li bdew jgħidu fuq kemm it-tempju kien imżejjen b'ġebel sabiħ u għotjiet. Iżda Ġesu qalilhom, kull ma qegħdin taraw, għad jiġi żmien li ma tibqax ġebla
fuq oħra minnu li ma tiġġarrafx. U ma staqseħu għalulu Mallem, issa dan meta għad jiġri? U x'se jkun is-sinjal li dawn il-ħwejjeġ ikunu waslu biex iseħħu? Għalilhom araw li ma titqarqux. Għax għad jiġu ħafna fismi u jgħidu jiena u iż-żmien wasal. Tmorrux warahom. Meta tisemgħu min jitkellem fuq gwerer u taqlib fil-pajjiżi, tinħasdux għax jeħtieġ li l-ewwel jiġri dan. Iżda t-tmiem ma jasalx minnu fih. Imbagħad qalilhom għad iqum ġens kontra ġens u saltna kontra saltna. L-art titeżżeż bil-kbir. F'ħafna bnadi ikun hemm il-ġuħ u mart li jittieħed. U fis-sema jidhru ħwejjeġ tal-biża' u sinjali tal-għaġeb. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek. Bit-talim tal-Evanġelju. Nitnatfu minnu bidna. Lejn l-aħħar ta' kull Vanġelu aħna għandna 4 Vanġeli b'mod speċjali l-ewwel 3 jagħtuna kliem ta' Ġesu li jitkellem dwar it-tmiem. U fl-aħħar sena, fl-aħħar ġimgħa tas-sena liturġika li qegħdin fiha bħalissa, il-Knisja taqralna u fil-Qudiesa nisimgħu dawn is-siltiet. Iridu napprezzaw li il-kliem ta' Ġesu jirreferi għal żewġ affarijiet u ħafna drabi dawn ikunu minsuġa waħda mal-oħra. It-tmiem ta' Ġerusalem, il-qerda ta' Ġerusalem, li ħseħħet storikament taħt l-Imperatur Titu fis-sena 70. Ġesu miet għal-ħabta tas-sena 33 wara Kristu u 40 sena wara Ġerusalem kienet diġà qerda. Min imur xi darba Ruma ħdejn il-Kolossew hemm ark trionfali ta' Titu li jiċċelebra il-qerda ta' Ġerusalem. Jiġifieri għandna monument storiku li jfakkarna li l-kliem ta' Ġesu seħħew 40 sena wara. Imma Ġesu wkoll jinseġġ il-qerda ta' Ġerusalem li għallut kienet propju jisu l-aħħar tad-dinja, spiċċa kollox, mal-tmiem tad-dinja kif nafuha. Jinsisti li mhux malajr ma nafux meta, imma jinsisti li x-xena ta' din id-dinja se tgħaddi. U f'din l-aħħar ġimgħa tas-sena u anke fil-ewwel jiem tal-Avvent, il-ġimgħa d-dieħla, nibqgħu nisimgħu dan il-kliem ta' Ġesu. Għalina xiri tifisser. L-ewwel nett Ġesu jgħidilna titwerrux, toqgħodux tinkwetaw, ovvjament affarijiet tal-biża' mhux se jħalluna jisu ma ġara xejn. Għax jitkellem ukoll fuq affarijiet li narawhom fostna. Jgħid gwerer, jgħid ġuħ, mart li jittieħed aħna għaddej minn pandemija tgħid mela din waslet l-aħħar tad-dinja. U ma kemm il-darbedni għadi f'daw l-aħħar 2000 sena u d-dinja ma spiċċax. Jien nikkalmaw ftit meta singħu dal-kliem ta' Ġesu imma fl-istess ħin napprezzaw li aħna maħniex hawn għal dejjem. U li torbok qalbek ma' din id-dinja tajjeb għax sabiħa, imma li taħseb li se tmut qatt u għabluha. Allura il-ġit li tista' tagħmel għamlu, dak kollu li hu ħażin u tista' tevitaħ evitaħ, għax il-mulejja dik il-qawwa tevitaħ, tgħid li jiena dgħajf, min mhux dgħajjef, il-koll kemm aħna dgħajfin. Għalhekk Ġesu għamel is-sagrament tal-qrar ukoll u għallimna naħfru lil xulxin. L-ikbar preparazzjoni għat-tmiem li tgħix fil-paċi. U ma ninsewx dik it-talba li l-Knisja tpoġġi fuq fomm is-saċerdot jiena nħobb ngħidha biex tisimgħuni ngħidha. Tħallinix ninfiret minnek. 3 kelmiet. Tħallinix ninfiret minnek. Dik il-talba
issalvana, tħallinix ninfiret minnek. Nitolbuk mulej l-lum il-festa ta' San Klement, il-raba Papa fl-istorja ta' Knisja, għall-Lusija tiegħu l-Papa Franġisku, suċċessur ta' San Pietru, mexxej tal-Knisja, raj universali, biex inti mulej ta' tih erf, ta' tih nies li jgħinuh li huma wkoll aqlin u qaddisin. U lilna tatina l-grazzja li aħna nfarġuh bil-lealtà, l-imħabba u d-devozzjoni tagħna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Bl-interċessjoni ta' San Klement nitolbu biex fil-komunitajiet tagħna fejn hemm il-firdiet, fejn hemm il-piki, speċjalment minħabba l-qaddisin, xi ħaġa li ma tagħmilx sens li niġġieldu minħabba l-qaddisin. Bl-interċessjoni ta' San Klement ikonna sens li nagħmlu paċi, li naħfru u li nkunu qabel xejn insara ta' nies. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu mulej għaż-żgħażagħ kollha tagħna biex inti tħarishom minn kull tentazzjoni li jkissru ħajjithom bil-vizzji li jistgħu jevitaw, mod speċjali l-vizzju tad-droga li jeqret il-moħħ, il-but jitaqbu u jeqret ukoll mhux biss lilhom imma l-familji tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha tagħna, mod speċjali dawk milquta mill-pandemija madwar id-dinja, anke fil-kontinent tagħna l-Ewropa. Nitolbu għal min qed jieħu ħsiebhom. U nitolbu biex aħna jkollna l-għaqal nagħmlu l-mezzi biex nevitaw il-pandemija kif nistgħu u mill-aħjar. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mejtin kollha tagħna tihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna. U bl-interċessjoni tal-Papa u Martri San Klement tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Tifiru glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u Knisja mqazza kollha tiegħu. Birek mulej u qaddes din l-offerta li qegħdin nagħmlulek u kebbes fina dak in-nar ta' mħabbtek li bih il-Papa San Klement għeleb id-batijiet kollha li sofra fil-martirju tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għaliex il-Papa San Klement ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-imejl tiegħek tal-għaġeb. Meta tur l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art
u bla qiegħda ntennu l-kobor tiegħek. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej. Inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġin fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xoġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxedda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Papa u Martri San Klement u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-blu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għad lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja.
Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa. Ġisem u d-dem ta' Kristu Ġesu għal-ħajja ta' din. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Timla li ruħna b'dik il-qawwa li bija l-martri tiegħek San Klement, dik bil-fedeltà kollha u għeleb id-batija tal-martirju. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna tal-Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-ingħattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rożarju għal qdussija tiegħu il-Papa Franġisku. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-għaraq tad-dem.
Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħala ma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellat. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħala ma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija
meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgħidha fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, għafrinna d-dubitna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għabbew bis-salib mill-għand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna d-dubitna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li intu bis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfur il-minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima għalik tagħna. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan għal-wid ta' dmuħ. E'mel avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġini Marija. Lopalina qaddishom Alla Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa. Missierna li intu bis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btagħna. Missier eternalla, Ħenna lina. jeben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Om Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja talla, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li zjed safja, Itlob għalina. Om li zjed nadifa, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġib, Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna,
Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaħal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u t-tnassis tad-demonju. Birażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infer lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. San Clement, Papa u Martri. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġlu il-qaddisin kollha tiegħu.